11 ta' ġunju 1982, 26 sena ilu, mill-ħabs ta' Kordin, jaħalbu żewġ priġunieri minn Division 2. Luis Bartolo u Ahmed Kaħil Ħabib, it-tnejn akkużati b'omiċidju. Luis Bartolo kien akkużat bil-qtil ta' John Bondin magħruf aħjar bħala Elfu Sena. Mal-ħalba, il-Ministru responsabbli għall-intern ta' dak iż-żmien Lori Sant joħroġ ordni lill-forzi tal-ordni fil-pajjiż biex jekk jilmħuhom jisparawlhom fuq il-post. Anthony Mifsud, żagħżugħ ta' 22 sena, gwardjan u pulizija fil-ħabs ta' Kordin. Dakinhar tal-ħalba ta' Luis Bartolo u Ħabib, Anthony ma kien xogħol. Dakinhar Anthony kien id-dar. Anthony Mifsud jirċievi telefonata. Hello. Jgħidulu biex jitla l-ħabs għax kienu ħarbu żewġ priġunieri. Anthony Mifsud jilbes l-uniformi u jmur Kordin. Kont jgħat id-dar u flasha ta' fil-għodu ċemper il-telefon u ġibtu għalu li itla malajx ħarbu t-nej minn-nies. Jien. Jien il-bist l-uniformi tal-polizija u tlajt nġri l-ħabs biex naħġġalu, x-mħonx nafġġala, la konċo, la fajtija id-dar. Anthony jidħol mill-outside gate tal-ħabs. U wdieħel jersqu fuq u żewġ pulizija. Jistaqsuh jekk kienx Anthony Mifsud. Kif Anthony Mifsud wieġeb iva, iż-żewġ pulizija jaqbduh. Jidaħluh f'karozza u jibqgħu sejrin bih lejn id-depow tal-pulizija. Għaluli, inti Anthony Mifsud tagħhom iva. U daħluni fil-karozza. Kien hemm ġiġ gwardjani oħra u ħaduni d-depow. Kif jaslu d-depow idaħluh f'uffiċċju. L-uffiċċju jkun hemm jistenneh żewġ supretendenti tal-pulizija u tliet uffiċjali oħra. Daħluni fl-ewwel kamra u kienu ħamsa. Kienu ħamsa uffiċjali tal-pulizija. Pulizija minnhom jalaq il-bieb u jibqa' ħdejh biex iżommu magħluq. Jien mort fir-rokna qatt ma lħajt, ma nafx is-snin dunajt li se jagħmlu xi ħaġa għax mal-lil maġġur mar. Marbib u rajt ħamsa min-nies ma wiċċi, dejt nibża. Is-supretendent idur fuq Anthony Mifsud u jgħidlu. Intħarrab Luis Bartolo mill-ħabs. Mingħajr ma jagħti ċans li Anthony Mifsud jiftaħ ħalqu, il-ħames pulizija jibdew jagħtuh bil-pol. Jibdew jagħtuh bis-sieq. Jintilfu f'dadija tas-swad bl-addoġġ. Anthony Mifsud u aħwaħ bluġi. Daru miegħi u qabdu jtuni bis-siqu bil-pot. Damu jtuni xi 10 minuti. Anthony Mifsud mgħawweġ bluġieħ jaqla daqqa tal-koppa fl-istonku mingħand il-maġġur. Mad-daqqa ta' sieq Anthony Mifsud jaqa' mal-art. L-uffiċjal tal-pulizija jerġgħu jerfgħuh u jkomplu jagħtuh bis-siqu bil-pol. F'daqqa waħda jitpoġġa siġġu fin-nofs tal-kamra. Żewġ pulizija oħra jaqbdu lil Anthony Mifsud u jpoġġuh bil-qiegħda fuq is-siġġu f'nofs il-kamra. Fuq id-desk ikun hemm diversi armi u pistoli. Wieħed mis-supretendenti tal-pulizija jaqbad center. Jerġa' jpoġġih fuq il-mejda, imbagħad jaqbad revolver. Kien hemm mejda bl-armi fil-kantoniera u wieħed minn daw l-uffiċjali qabad. L-ewwel arma mbagħad qabad oħra u beda jispara. Anthony Mifsud imwerwer jinsisti li huma kellu assolutament xejn x'jaqsam mal-ħarba taż-żewġ priġunieri. Għalxejn. L-uffiċjal tal-pulizija imur war Anthony bil-pistola f'idejh. Jibda jistaqsi lil Anthony Mifsud. Wieħed, tnejn, tlieta. Fejnu Luis Bartolo? Malat ta' numri, Anthony jibda jħoss u jisma it-tfaqqih ta' trigger ma' rasu. Bdejt nħoss xi ħaġa kiesħa ma' rasi u bdejt nisma' l-ħoss ta' trigger minn wara.
U da l-uffiċjal bidej li fejn u Lewis Bartolo. Entni jibqa' sieket. Kif jaraw hekk il-pulizija jerġgħu jinfexxu jsawtuh. Itajruh bis-siġġub kollu. Sa dan it-tant wieħed mis-supretendenti tal-pulizija joħroġ mill-kamra. Imur iġib nerf minn kamra oħra. Jidħol u jibda jsawwad bl-addoċċ li l-entni mifsud bin-nerf. Dak il-ħin li l-entni mifsud tiġi ħsaħħa barranija, jaqbad in-nerf u joħodullu. Wieħed minnhom mar iġib nerf minn kamra oħra u beda jtieli bl-addoċċ. U jien ma nafx kif ġbettulu minn ilu x bdejt iweġġa'. Kif jaraw hekk? Kollha kemm huma jerġgħu jibdew isawtuh bl-addoċċ fejn ġiġi. Entni intilef minn sensi. Reġgħu qabżu fuqi u tgħix kemm tawni u tefgħuni mal-art u ntlif batlift minn sensijaj. Wara s-swat li jkun qala fid-depo tal-pulizija, Entni Mifsud jerġa' jibda ġej f'sensih. Kif Entni Mifsud jiftaħ għajnejh, isib ruħu ġo ċella fid-depo tal-pulizija. B'ġismu mbenġel bis-swat li kien għadu kif qala, Entni Mifsud jibda jikpi u jgħajja tat-tabib. Għandi bżonn tabib. Jgħajja u jikpi iżda ħadd ma jagħtih widel. It-tabib jibqa ma jiġix. Ġejf sensija mġuħ, id-dem ħireġ minn ħarqi, ma stajx nikol u nixrob siċċu. U ngħajja tat-tabib u ma jġibuhx. Filgħodu jġibulu l-ikel. Mġuħ jerġa' jitlobhom għat-tabib. Isabtulu l-bib taċ-ċella. Entni jipprova jiekol, iżda ma jirnexxilux. Minħalqu jibda jobżoq id-demm. Kif tqom fil-għodu bdejt skużi nobżoq id-demm. Lastajt nikol qas nixrob dom siċċu. U bdejt ngħajja tat-tabib ma jġibuhalix. Kelli dar imbiċċer bin-nerf li bdejt inu. Issa Entni jkun miġuħ ħafna u ma jistax jiċċaqla. Wara nofsinhar jinfetaħ il-bib taċ-ċella. Entni ma jiflaħx joqgħod bil-wieqfa. Iżda xorta jerġa' jittieħed fl-istess kamra. L-istess kamra li ftit sigħat qabel l-uffiċjali tal-pulizija kienu ħassruh bis-swat. Fil-kamra, l-uffiċjal tal-pulizija qed jittajpja. Uffiċjal ieħor ikun wara l-mejda. F'idejh ikollu sikkina. Jibda jagħti bis-sikkina fuq il-mejda. Wara ftit minuti, il-pulizija jerġgħu jibdew isawtuh bl-aħnin. Waqt iswat, wieħed mill-uffiċjali għolja tal-pulizija jgħid li l-Entni Mifsud. Jekk minn tista' titkellem u tgħidilna fejn hu Bartolo, aħna jew nitfgħuk Frankuni għal dejjem, jew noqtlu, jew nitfgħuk fil-ħabs. Entni jibda jaqla daqqiet ta' ħarta fuq wiċċu biex jitkellem. Is-supretendent jersaq lejn Entni Mifsud bil-karta li kien it-tajpja u jibda jaqra ħielu. Fuq din il-karta ikun hemm miktub li Entni Mifsud kien ħarrab lil Lewis Bartolo wara li dan taħ somma ta' 2000 lira. Entni, muġuħ imwerwer meddet ikun imġiel jiffirma. Wara li jiffirma, Entni Mifsud ma jkunx jifla ħaktar. Jerġgħu jieħduh fiċ-ċella. Bluġieħ. Fiċ-ċella waħdu, Entni Mifsud iħossu ħaj jiġġennen. Jgħaddi jum fiċ-ċella tad-depo. Jumej. Tlett ijiem. B'kollox Entni Mifsud issa ilu ħames ijiem miġuħ fiċ-ċella. Ma jista' jara u jkellem lil ħadd. It-tabib jibqa' ma jiġi qatt. Domt kważi ħames tiegħek. Għax huma ma setgħux joħorġuni minn hemm bid-daqqiet li kelli. Mhux se jtellgħu kull qort inbiċċer. U nirringrazzja l-Alla li jeħtarawni quddiemkom.
Wara 5 ijiem arrestat fiċ-ċella, Anthony Mifsud jinħareġ mid-depo. Jiddaħħa f'karozza tas-CID miż-żewġ supretendenti u jibqgħu sejrin fil-flat tiegħu f'taslima. E kif jaslu fil-flat, pulizija ieħor li jkun magħhom jordnalu biex jinħasel u jbiddel. Anthony Mifsud jinħasel u jaħbel uniformi mimlija dem li kien liebes bħala prova ta' swat neqala fid-depo tal-pulizija. Dakinhar stess, Anthony Mifsud jitressaq il-qorti mingħajr assistenza ta' avukat. Mill-qorti, Anthony Mifsud jittieħed il-ħabs. Fil-ħabs, Anthony Mifsud jagħmel 3 snin jistenna biex jgħaddi ġuri. Fl-ewwel żmien tiegħu fil-ħabs, Anthony Mifsud jagħmel sena ma jara u jkellem lil ħadd. Solitary confinement. Lanqas jista' joħroġ fil-ptieħi jitkellem mal-priġunieri l-oħra. Jiġifieri qiegħed il-ħabs 3 snin. Sena sħiħa lejti tu kollha ġo division il-4. Ma noħroġ tal-ħadd ieħor ġol-bitħa. Jew immur naħdem. Waqt li Anthony Mifsud ikun il-ħabs, Louis Bartolo, wieħed mill-priġunieri li kien ħarab, jibgħat ittra lid-direttur tal-ħabs. Fl-ittra, Louis Bartolo jgħid lid-direttur li Anthony Mifsud huwa innoċenti u li ma kellu assolutament x'jaqsam xejn mal-ħarba tiegħu mill-ħabs. Meta ħsirt naf illi ġi frejmjat, fl-82 għandi il-karti li bat l-awtoritajiet, però jimporta naqra l-om l-ittra l-ewwel li bat il-kaprin ċejmes li frejmjaħ. There was nothing in our agreement between me and you. Ma kien hemm xejn fl-agreement bejnu bejnek li se tifrejmja raġel innoċenti. Sib wejl li tikklirjaħ għax inkellem going to split the beans. Din tfisser bis-slang English. Sib wejl li taqalgħu minn din il-problema li daħħaltu għax inkella se nikxef ġara. U stennej dejna fl-82. All right? U tax kemm battitri. Tax kemm battitri l-awtoritajiet kollha. Kolla kemm huma. Din waħda mill-kopja biex nippruvjalhom kif rixxin miċ-ċella. U daw huma ċwievet tarhom. Dina tad-Division 4. U din mi feħrabtilhom tad-Division 2. Dik kienet master key li bdiet ċavetta jien stajt f'taħt. Kull kart nazz fid-Division 2. Għax dan taw ma tjaj, top security kienet u jien ngħidlu ħaha, top security u ħarmulek. Iżda dawn l-ittri jinżammu mistura. Anthony Mifsud xorta jibqa' miżmum il-ħabs ta' Kordin. Anthony Mifsud jibda għaddej ġuri. Fis-17 ta' Lulju 1985, wara li Anthony Mifsud kien diġà għamel 3 snin ħabs, il-ġurija tal-qorti kriminali issib lil Anthony Mifsud mhux ħati. Anthony Mifsud huwa innoċenti u jiġi lliberat minn kull akkuża. 11 sen ilu, Xarabank beda jsegwi l-istorja ta' Anthony Mifsud. F'Xarabank ħlifna li naraw li titwettaq ġustizzja ma' Anthony Mifsud. F'Xarabank qed jieħu din il-pożizzjoni għax jemmen li verament għandha ssir ġustizzja. Għandu kawża illi ilha għaddejja snin, ilu jistenna li ssir ġustizzja. Inżamm 3 snin magħlu għal xejn. Torturat, tajjeb. Meta f'pajjiżna il-Prim Ministru li kellna dak iż-żmien ingħata kumpens. Għax ġom nifseħ kienet jibla id-duħan. Mhux qed ngħid li ma kellux kumpens jew kellu, imma f'ġieħ il-bambin. Jekk dak ħaqqu kumpens. Mela dak ħaqqu dik id-domen. Itradna kif familja issa li qed ngħidu fid-dawl tal-ġustizzja li seħħet ma' Sur Anthony Mifsud li għamilt 3 snin arrestat fil-ħabs li msawwat minn uffiċjal tal-Pulizija b'konsegwenzi fuq saħħtu u li nisab innoċenti bil-qrati Maltin fil-kas tal-ħabba tal-utwertu qegħdin nitolbu li natalu kumpens xiera. Jiena u tim ta' xarab. U nek id-dawl tal-ħabs. Hekk daw in-nies ħasbu li m'hemm ħadd fuqhom bniedem ġibtu f'ħajja għal omru disabled. Ma naħsibx li Alla qed jew jkellu jiexu biha dik.